L-ikla tal-miliet li kull sena ssir minn Caritas Malta fil-kuriduri tal-Kurja fil-Furjana din is-sena se tinbidel fi 3 ġesti nobbli. L-ewwel ġest huwa ma' dawk il-persuni b'diżabilità, anzjani, persuni bi problemi ta' saħħa mentali u oħrajn f'solitudni li ser titwasslilhom ikla f'darhom stess. It-tieni ġest huwa ma' dawk li minkejja li jistgħu isajru ġo darhom xorta waħda qed ibatu f'solitudni u għalhekk xi volontira mill-Caritas Malta se jżuruhom fuq l-adba tal-bib u jtuhom xi rigali. It-tielet ġest huwa li se jsiru diversi telefonati f'jum il-miliet ma' dawk li jkunu waħedhom u jkunu jridu jgħidu kelma ma' xi ħadd. F'kumenti ma' dan l-istazzjon id-direttur tal-Caritas St. Nigat spjega li kull ma jmur dawn in-nies li jbatu s-solitudni qed jiżdied. Din l-inizjattiva tal-ikla fil-miliet kienet bdiet fl-2015, kieku tkun il-5 darba din is-sena, però fiċ-ċirkustanzi tal-COVID kienet ċara li din mhux ħassir, però bl-esperjenza tal-ħidma ta' din is-sena bdejna nevalwaw kif l-aħjar nirrispondu għall-iktar nies li ħajkunu waħedhom dakinhar tal-miliet jew għandhom xi diffikultà fil-ħajja tagħhom jew fil-mezzi tagħhom. L-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna appella lil pubbliku biex kemm jista' jkun nuru solidarjetà ma' dawk fil-bżonn. Permezz tal-użu tat-telefon tal-midja soċjali aħna nuru li aħna xorta qrib xulxin. Anke xi ħadd li ma nkellmu nieħu l-opportunità ta' żmien il-miliet, għandna 12 ġurnata mill-miliet sal-ewwel tas-sena u l-Epifanija biex aħna tassew inkunu qrib xulxin. U anke is-suġġeriment tiegħi li matul is-sena meta jiena wasal biex niċċelebra l-birthday xi anniversarju naħseb ukoll fil-Caritas. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal ukoll kif mindu faqet il-pandemija sal-ġurnata tal-lum, il-Caritas Malta offrit il-fuq minn 80,000 ikla għal dawk il-persuni u familji l-aktar fil-bżonn. Intant kull min jixtieq li jirċievi telefonata mill-Caritas jista' jċempel fuq 21 33 1000.